Attività mhux tas-soltu għat-tfal tal-primarja ta' Ħalkirkop kif żar l-iskola il-grupp Puppets for Jesus. Fl-isfond ta' Kurċifis f'sala tal-iskola, il-membri tal-grupp allegraw l-tfal, imma fuq kollox waslu l-messaġġ li kollox hu possibbli għal dawk li jemnu fil-kelma tal-Alla. Stiednu l-tfal biex kuljum jaqraw mqar vers wieħed mill-Bibja. Tkellimna ma' wħud mill-membri tal-grupp. Il-messaġġ dan għadulhom b'mod differenti permezz ta' sfin, kant, games, esperimenti li fl-aħħar eżattu jidru għandna l-puppets li fl-aħħar mill-aħħar waslu messaġġ pożittiv. Nallimhom kif jixxerjaw, nallimhom kif jilagħbu mal-oħrajn, kif iħobbu xulxejn u hekk. Ix-xewqa tal-grupp li iktar skejjel li segwu l-inizjattiva tal-kap tal-iskola Joseph Kassar. Meta inti tara tfal ikomplu u jifmu l-messaġġ u jieħdu messaġġ pożittiv magħhom, tuħu pjaċir u tkun taf li l-attività kienet suċċess. Tispjega l-emozzjoni ta' tfal waqt din l-attività. Volja huma individwi żgħar huma setgħu ikomplu u jifmu l-messaġġ reliġjuż pożittiv li taw il-grupp Belong. Belong Group li parti minnhom huma Puppets for Jesus se jkunu qed jorganizzaw ukoll eżerċizzji tar-randan għal koppji immexxija minn Father Charles Tabone.